Ġenesi kapitlu 3. Issa is-serb kien aktar ħani jew makak minn kull bima oħra li l-mulej Alla kien għamel. U qal lill-mara, tassew li qal Alla biex ma tiklux mis-siġar kollha tal-ġinien. U l-mara qalet lis-serb, aħna nistgħu niklu mill-frott tal-ġinien. Iżda mill-frott tas-siġra li hemm f'nofs il-ġnien Alla qal la tiklux minnu lanqas missuh li ma tmutux. U s-serb qal lill-mara, le żgur ma tmutux, għax Alla jaf illi fil-jum li tieklu minnu għajnejkom jinfetħu tkunu bħala Lat tarfu l-ġid u d-deni. U x'in il-mara rat li s-siġra kienet tajba għall-ikel u kienet taxxaq fil-għajn u siġra ta' min jixtieqha biex wieħed isir għaref, ħadet minn frotta u kielet. U tat ukoll il-żewġa li kien magħha u kiel. U għajnejhom infetħu tnejn u ntebħu li kienu għarweninu u ħietu l-weraq tat-tin u għamlu frada l-għalihom. U semgħu l-ħoss tal-mulej miexi fil-ġnien għarwieħ tan-nar, fiż-żiffa ġifieri. U Adam u martu nħbew minn wiċċ il-mulej Alla qalb is-siġar tal-ġnien. U l-mulej Alla sejjaħ lil Adam u qallu fejn int? U wieġeb, smajt leħnek fil-ġnien u bżajt għax kont għarwien u nħbejt. U qal, min qallek li int għarwien u illa kilt mis-siġra li wissejtek biex minna ma tikolx. U r-raġel wieġeb, il-mara li tajtni biex tkun miegħi tatni mis-siġra u jien kilt. U l-mulej Alla qal lill-mara, x'inhu dan li għamilt? U l-mara wieġbet, is-serb għarraqni u kilt. U l-mulej Alla qal lis-serb, tal-li għamil dan, int misħud fost il-bejjem kollha u fuq il-bejjem kollha tar-raba. Fuq zaqqek timxi u trab tiekol il-jum kollha ta' ħajtek. U nqiegħed mibeda bejnek u l-mara u bejn nislek u nisilha u jisħaqlek rasek u int tisħaqlu għarqubu. Qal lill-mara, inkattar għatih it-taħbit tiegħek u l-ħbiela tiegħek. Bluġieħ tilet u liet u xewqtek tkun għal żewġek u jaħkem fuqek. U lill-Adam qallu, talli smajt leħen martek u kilt mis-siġra li fuqha wissejtek billi għatlek la tikolx minna, misħuta tkun l-art minħabba fik. B'taħbit tiekol minna il-jiem kollha ta' ħajtek. Xewk u għolliq nibbitlek. U inti tiekol il-ħaxix tar-raba. Baraq wiċċek tiekol il-ħobs. Sakemm terġa' tmur lura l-art. Għax minna kont meħud għax trappit. U fit-trapp terġa' tmur. U Adam semma isem martu Eva għax kienet il-ħajjin kollha. U lill-Adam ukoll u lill-martu il-mulej Alla għamel omos tal-ġild u libbishom. U l-mulej qal, ara l-bniedem sar bħal wieħed minna jara fil-ġid u d-deni. U issa li ma jmurx imett idu u jieħu wkoll il-frott mis-siġra tal-ħajja u jiekol u jgħix għal dejjem, għalhekk il-mulej Alla bagħtu l-barra mill-ġnien tal-Eden biex jaħdem l-art li kien meħud minna. U hekk keċċa l-barra lill-bniedem u qiegħed in-naħa tal-lvant tal-ġnien ta' Eden il-kerubin u sejf tan-nar isiġ kullimkien biex iħarsu triq is-siġra tal-ħajja. Fl-ewwel żewġ kapitli tal-Ġenesi nitgħallmu kif Alla li kien etern ħalaq is-sema u l-art u bħala il-kapolavur tal-ħolqien tiegħu Alla għamel il-bniedem fuq ix-xbija tiegħu. U poġġa lill-bniedem f'dan il-ġinien sabiħ, ambjent ideali, ma jonqsu xejn, u l-bniedem kien ferħan. Imbagħad niġu għal kapitlu 3. U jinbidel kollox. Jirrakkonta l-ġrajja l-aktar traġika tal-istorja umana li bidlet
l-andament tal-istorja tagħna. Għaliex irrakkonta kif il-bniedem waqaf id-dnub u l-miżerja illi ġab id-dnub fuq il-bniedem. Meta Alla ħalaq il-bniedem ħalqu tajjeb, anzi tajjeb wisq, il-bniedem kien innoċenti u kellu wkoll l-abilità illi jobdi l-kmandamenti tal-Alla. Però kellu wkoll l-abilità jekk irid li ma jobdix. U din it-tentazzjoni minn Satana kellha tkun il-prova jekk il-bniedem hux fidil lejn Alla jew le. Jekk il-bniedem hux grat lejn dak li ħalqu li qed iżommu ħaj u qed jagħtih dak il-ġid kollu. Jekk hux rikonoxxenti leh, jekk iħobbux, jekk jemminx fih. U Eva tidħol f'dan il-diskursata ma' serb, ma' xitan. U tinnota wkoll hemm ċertu progress kif ix-xitan bil-mod il-mod jibda billi l-ewwel idaħħal dubju fil-kelma tal-Alla u jistaqsi lil-Eva tassew li Alla qal hekk u hekk. Qed jiżra l-ewwel żerrija tad-dubju. Imbagħad Eva fit-tweġiba tagħha tawweġ il-kelma tal-Alla. Għax Alla kien qal li dakinhar li tieklu minnha żgur tmutu. Imma hi wiġbitu Alla qal la tiklux minna lanqas tmissuh li ma tmutux bħalli kieku Alla qal b'ċertezza żgur tmutu u hi qed tgħid u iva forsi jimmutu. Qed tawweġ il-kelma tal-Alla. Imbagħad ix-xitan jasal biex jgħid le żgur ma tmutux. Ġifieri issa qed jiċħad il-kelma u jmur pass iktar lil hemm u jikkontradixxi l-kelma billi jgħidilha anzi mhux talli ma tmutux għalli nfetħu għajnejkom u ssiru bħala Allat u tarfu l-ġid mid-deni u ssiru bħala Allat. Dubju fil-kelma tal-Alla, tawwiġ tal-kelma tal-Alla, iċ-ċaħda tal-kelma u mbagħad il-kontradizzjoni tal-kelma. Tistaġbu l-aħwali x'illum hawn tant attakki kontra l-Iskrittura. Dubju fuq l-Iskrittura, tawwiġ tat-tagħlim tagħha, iċ-ċaħda tal-Iskrittura, il-kontradizzjoni tal-Iskrittura, tafu is-sors ta' dan l-attakk fuq l-Iskrittura. Ix-xitan. U kif qarraq Beva dak iż-żmien għadu jagħmel hekk il-miljuni kbar ta' nies. Din kienet id-deċiżjoni li kellha tieħu. Jekk tieħux minn dik il-frotta jew le. U naqraw li l-mara rat li s-siġra kienet tajba li kellu kienet taxxaq fil-għajn u siġra ta' min jixtieqha biex wieħed isir għaref. Men jifu sawan hemmhekk. Fuq xiex qed tibbaża d-deċiżjoni tagħha. Fuq li kienet tajba li kell mela fuq l-aptit tagħha li kienet taxxaq fl-għajn fl-estetika u kienet siġra ta' min jixtieqha biex isir wieħed għaref. U taf xiex, m'hemm xejn ħażin f'dan kollu. Is-siġar kollha li kien għamel jgħidilna f'kapitlu 2 kienu sbieħ fl-għajn, kienu jaxqu fl-għajn u kienu kollha tajbin għall-ikel. U din is-siġra deret bħall-oħrajn sabiħa jidher tajjeb il-frott u nixtiequ biex nara x'tom għandu. Ġifieri femm hemm xejn ħażin. U l-fatt li xtaqet tkun għarfa, jew kol xi ħaġa sabiħa, huwa Alla kien li għamilna fix-xbija tiegħu bil-fakultà li nitgħallmu u li narfu realtajiet ta' madwarna, ġifieri s'issa m'hemm xejn ħażin. U qabdet u kielet. Tgħidli fejn kien il-ħażin? Il-ħażin kien f'din. Illi Alla qalilhom tiklux minnha. U kienet. Daqshekk. Dak huwa d-dnub. U Adam li kien magħha offritlu u qabad ukoll magħha. Ħati daqsa anzi iktar minna. Traġika.
Il-bniedem waqaf id-dnub. Falla t-test. X'inhu d-dnub? L-ewwel nett huwa espressjoni tal-kburija fil-qalb. Kienet il-kburija li oriġinarjament lil Luċifru l-isbaħ fost l-anġli. Meta tkabbar u rid isir bħal Alla, ma żommx il-pożizzjoni tiegħu. Kienet il-kburija li waslitu għal waqa tiegħu u qed juża l-kburija hawnhekk ħassiru bħala Allat qalilha. Bħala lixka u belata. Dnub huwa wkoll sfiduċja falla. Ma nemnikx. Ma nemminx li inti Alla għaref. Li l-kmandament li tajtni jiena għandi l-opinjoni tiegħi u tiegħi ħar minn tiegħek. L-ironija hux għax irid tkun għaref bħal Alla. Ġifieri qed tassumi jew qed tammetti illi Alla għaref aktar minna, le? Imma ċaħdet l-erf tiegħu biex tagħmel fattija. U wkoll hija sfiduċja falla u fit-tjieba tiegħu, fil-ġenerożità tiegħu. X'kien qed jimplika x-xitan? Alla qed iżommilkom lura. Alla mhux qed jgħidilkom biex tieklu minn dik is-siġra. Għax jaf illi jekk tieklu minnha intom ħassiru għorrief. Ja ħasra. L-erf kien li tobdi lill-Alla mhux li tkun diżubbidjenti lejh. Dik hija s-siġra tat-tarif tal-ġid bid-deni illi tobdi lill-Alla. Mhux li ma tobdiex. Iva huwa għad ta' sfiduċja, ta' nuqqas ta' fidi f'Alla. Minix nemmen li inti veru dak li għad. Minix nemmen li inti Alla tajjeb. Inti qed tonqosna, inti qed iżommilna lura. Id-dnub huwa wkoll diżubbidjenza. Xi ħaġa li jifhimha tifel ta' 4 snin. Ommu qalt li jagħmel mod u jagħmel bil-kontra. Ommu li għandha awtorità fuqu, li qed tieħu ħsiebu li qiegħda trabbih, li qiegħda tmexxih, it-tifel idur fuqha jgħidilha le. U jagħmel fattih. U l-bniedem għamel l-istess. Alla taħ il-kmand u l-bniedem qallu le issa nobdi. U allura wkoll id-dnub huwa ribelljoni kontra Alla. Jien ma rridx noqgħod taħt l-awtorità u t-tmexxija tiegħek. Dak huwa d-dnub huwa espressjoni ta' kburija, sfiduċja f'Alla, diżubbidjenza u ribelljoni kontra l-Ħalliq. Għax kienu l-konsegwenzi tad-dnub tal-waqa tal-bniedem. L-ewwel ħaġa li taqgħu magħha fit-test huwa s-sens ta' mistħija. Li Adam u Eva ndunaw li kienu warwenin u marru u qabdu il-weraq tat-tin u ħietu l-bisalihom biex jagħtu l-era tagħhom. Saru konxi tal-ħtija li kellhom. Stħaw. Nfetħu għajnejhom, imma mhux fis-sens kif kien qalilhom il-qarrieq li ħajsiru bħala Allat. Le? Ntebħu biss li kienu midinbin. Għanut għandek tifel u tajdlu isma' tmissiex dik il-fjamma nar. Tmissiex. U t-tifel imur u jmissa. Sar aktar għaref it-tifel għax mess il-fjamma nar inħaraq, weġġa lilu nnifsu. Kien ikun għaref kieku wabda lill-missieru għallu papa jħobni għalli biex ma mmissiex mena missa, qiegħed l-erf. Imma il-bniedem għamel fattieħ u ġab fuqu id-dnub il-ħtija il-kundanna. Il-bniedem staħa. Imbagħad il-bniedem il-dnub ukoll ġab firda minn Alla. Firda mill-ħalliq tiegħu, l-ironija hux. Il-bniedem maħluq fi xbija ta' Alla biex ikollu komunjoni ma' Alla u jsib il-ferħ tiegħu f'komunjoni ta' intimità ma' Alla. Meta ġie Alla fiż-żiffa ta' dakinhar, il-bniedem mar jisu bebbuxu u staħba fis-siġar tal-ġnien. M'għadux komdu fil-preżenza tal-Alla l-bniedem, għax huwa midneb. Il-bniedem li issa huwa dlam jaħrab mid-dawl.
jaħrab mid-dawl. U Alla konferma din, anzi, minnaħa tal-bniedem jaħrab minn Alla, u Alla keċċih mill-ġnien. Imbagħad ukoll bħala konsekwenza ta' dnub hemm it-tilwim bejnietna, mhux biss allura firda bejn il-bniedem u Alla, ma firda wkoll bejn il-bniedem ma' bniedem ieħor. Il-firda bejnietna. U b'mod partikolari hawnhekk isemmi il-firda fil-familja u b'mod partikolari bejn ir-raġel u l-mara miż-żewġin li hija il-relazzjoni l-aktar intima fir-relazzjonijiet kollha umani. Alla lil mara nżid għatih it-taħbit tiegħek u l-ħbiela tiegħek u bluġieħ tielet l-ulied l-isbaħ esperjenza li jista' jkollha mara li kollha tarbija, imma l-istess esperjenza sabiħa hija mtebba bluġieħ u tbatija li trid tgħaddi minnha. U xewqtek tkun għal żewġek u hu jaħkem fuqek. X'jiġifieri din? Ġifieri hi minflok tkun l-għajnuna għal żewġa. Tispiċċa tfixklu. Minflok tikkopera miegħu. Tagħmillu bsaten fir-roti. Min-naħa tiegħu ir-raġel jipprova jaħkem fuqha minflok iħobba bħalma Kristu jħobb il-Knisja u jaqdija u iservija b'imħabba. U dan narawh fit-tfixkil fil-familji tagħna madwarna. U dak li ġara fin-nukleju tal-familja jiġri f'kull relazzjonijiet oħra. Nuqqas ta' rispett, ejra, ġlied, tilwim, serq, gideb, ġlied, gwerer, dawn huma kollha l-aħwar riżultat ta' tnub. U mhux biss il-firda bejn il-bnedmin, imma anke il-bniedem li kien maħluq bħala ħaddiem biex jaħdem biex isib sodisfazzjon fix-xogħol ta' idejh u ta' moħħu, issa x-xogħol sar tbatija u għaraq u l-bidwi jikbirlu l-ħaxix ħażin u jagħmel għalaqa patata xi imur jiġi biex jaqla l-patata jsiba kollha ġlata u mħassra u għolliq u xewk u għaraq u tiġi ġurnata u tgħid kemm m'għandix aptit imur xogħol illum. Jew wara ġurnata xogħol tgħid kif infliġġt. Minflok sodisfazzjoni ix-xogħol sar ukoll ikraħ. Ma mhux biss lilna affettwa dnub lilna l-bnedmin, imma affettwa lid-dinja li il-bniedem kien magħmul biex jaħkem fuq id-dinja biex jieħu ħsiebha. U la darba żbalja, id-dinja kollha tbagħat il-konsekwenza minħabba fih. Misħuta tkun l-art minħabba fik qallu. Ħarsu madwarkom. Id-dinja li qiegħda tiddiġenera. Eluf ta' annimali li qabel kienu fuq din wiċċ id-dinja illum huma estinti għal dejjem. Id-dinja qiegħda titħassar, qiegħda tokrob bħalma rafluġieħ, jgħidilna l-Apostlu Pawlu fir-Rumani. Id-dinja hemm misħuta minħabba dnub tagħna. U fl-aħħar net il-mewt. Mhux hekk inqalilhom Alla dakinhar li tieklu minna żgur tmut. U dakinhar li kienu minna Adam u Eva mietu. Mietu immedjatament fir-relazzjoni tagħhom Alla, mejtin fid-dnubietom u ħtijietom, spiritwalment mifrudin minn Alla. Mbagħad ukoll bil-prospett tal-mewt fiżika meta l-ġisem u r-ruħ jinfirdu minn xulxin u l-mewt eterna fl-infern. Dak huwa dnub u dak huwa l-konsegwenzi li jġib miegħu. Dnub iġib mistħija, ħtija, firda minn Alla, firda bejnietna. Anke x-xogħol tagħna jsir toqol id-dinja tagħna hija misħuta u fl-aħħar mill-aħħar iċ-ċimiterju, it-taħsir. Trab kont u trab titterġa' issir. Biex l-ewwel darba li tkun ittentat tiġik tentazzjoni li tidneb. Ftakar kemm hu giddieb u qarrieq ix-xitan. Iwedek il-ġenna, iwedek li tkun bħal Alla u tispiċċa tinżel fit-trab tal-art. Minħabba d-diżubbiljenzja tiegħek.
Daqshekk ħbieb u gravi dnub. U meta xi ħadd jistaqsi għaliex Alla jippermetti li jkun hawn daqshekk tbatija. Il-mistoqsija missa tkun għaliex Alla jippermetti li l-bniedem jgħix ġurnata oħra u jieħu nifs ieħor meta ħaqqu il-mewt. Il-bniedem ħares lejn il-miżerja li hawn fid-dinja u hawn miżerja. Miżerja li ġab bidejh stess. U minflok jgħid mija kulpa ħtija tiegħi. Jgħid idawwar subaħ lejn is-sema u jgħidlu għaliex lil Alla. U jwaħħal f'Alla minflok iwaħħal fih innifsu. Realtà ilha huwa li Alla qed ikun paċenzjuż magħna, qed ikun twajjeb magħna, ma jridx li l-bniedem jintilef, imma qed jagħti l-bniedem l-opportunità li jindem u jdur lura lejh. Dik hija r-realtà għalfejn Alla jħallina f'din id-dinja miżerabbli u misħuta li qegħdin fiha. Ġenesi kapitlu 3 jispiċċa bil-bniedem imkeċċi mill-ġdien sabiħ u bil-prospett ta' ħajja diffiċli u bil-mewt imdendla fuq rasu. Imma f'Ġenesi kapitlu 3 hemm ukoll tikka dawl ta' tama. Tikka, imma qiegħed. It-tama li hemm f'Ġenesi kapitlu 3 mhix ġejja mill-bniedem. Okay? Il-bniedem jaħseb li hu kapaċi jsolvi l-problemi kollha ta' din id-dinja minn għalih. Problemi soċjali, personali, il-mart kollu, il-problemi ambjentali. Il-bniedem jaħseb li kapaċi ifendi għal rasu. Le. Il-bniedem mhux kapaċi isolvi l-problemi li kreja u bid-dnub tiegħu. Tiftakru meta ġie Alla fil-ġnien x'għamlu l-bniedem, x'għamlu Adam u Eva, x'għamlu? Inħbew minnu. Għax dak qed ifittex lil Alla, jew dak huwa interessat f'Alla. Taf tgħidilna l-Bibja? Ħadd ma jfittex l-Alla. Forsi jrid il-barkiet tal-Alla, forsi jrid id-doni tiegħu, forsi jrid mingħand Alla, x'marid u għandu bżonn il-fejqan. Imma lill-Alla ħajju veru. Il-bniedem reliġjuż kemm tridu u jivvinta reliġjonijiet iktar milli hawn tipi differenti ta' pastizzi. Lill-Alla veru l-bniedem ma jfittxux. Bħalma għamel Adam u Eva fil-bidu, hekk għadu jagħmel sallum. U tiftakru x'għamlu Adam u Eva meta Alla konfronthom bid-dnub tagħhom? X'għamlu? Skużi hu. Beda b'Adam. U Adam waħħal f'Eva li tajtni jint. Jekk xejn kien qed iwaħħal f'Alla. U Eva waħlet fis-ser. U t-tfal jagħmlu l-istess. U aħna nagħmlu l-istess. Il-tendenza fina illi niskużaw lilna nfusna hemmhekk għadha. U li teba Adam. Dimmakom. Imma la xorta waħda ma skużhomx, ma qallhom xorret ma skuża mela ma jimpurtax. Le. Alla żammhom kontabbli l-ħtija tagħhom baqgħet hemm reali. U inut li l-bniedem jippruva jiskuża lilu nnifsu għall-imġiba tiegħu, ir-realtà hi li l-bniedem jaf li hemm Alla, il-bniedem jaf x'inhu tajjeb u ħażin, għax Alla poġġa fil-kuxjenza tiegħu is-sens ta' moralità u l-bniedem jagħmel dak li jaf li mhux sew u dak li jaf li hu sew ma jagħmlux. U jaf li f'dan kollu l-bniedem qiegħed jidneb kontra Alla. Le, m'hemm ħadd li ħajskuża ruħu fl-aħħar għax Alla wera lilu nnifsu fil-ħolqien u fil-kuxjenza tiegħu. Huma għamlu ħwejjeġ għalihom biex jagħtu l-era tagħhom. Kien effettiv? Le, għax kif semaw lill-Alla ġej xorta marru jistaħbew, għax kienu jafu
li dak li wara li jagħmlu ma kienx ħajaħbihom u ħajattilhom il-ħtija tagħhom. U hekk għadu jagħmel bniedem illum. Li mingħajr bl-opri reliġjużi tiegħu u b'xi riti reliġjużi u b'xi opra tajba u b'xi qatt ta' karità li jagħmel, mingħajr ħajħit din il-libsa bil-weraq tat-tin biex jagħti l-era tiegħu. Le, l-Bibja tgħid ċaru tont li aħna salvati mhux mill-opri li nagħmlu aħna. Kellu raġun Alla li kaċċihom il-barra mill-ġnien u jżommhom il-bot, għax ma tilfu d-dritt tal-ħajja. U l-bniedem mhux kapaċi le, u laqqas irid jirritorna lura lejn Alla. Daqshekk huwa grav it-tnub. It-tama li hemm f'Ġenesi kapitlu 3 mhix ġejja mill-bniedem, it-tama ġejja minn Alla. U jagħtina tama f'din id-dalma li l-bniedem ġab fuqu minħabba tnub. Kien Alla li ġie ifittex il-bniedem, mhux li l-bniedem fittex il-Alla. Infatti meta Alla wasal, il-bniedem staħba, imma Alla ġie u jikkonfrontah u dik hija grazzja li Alla ġie. Minkejja li bniedem dineb, Alla ġie biex ikellmu. U hekk għadu jagħmel sal-lum. Alla għadu ifittex il-mitlufin li ma jridux li qegħdin jitbedu minnu li qegħdin kuljum iżidu toqol ta' taħtija fuqhom, Alla jibqa' isus warajhom u jfittixhom bħar-raj it-tajjeb li jibqa' jfittex dik in-naġa mitlufa. Sakemm isibha. Mbagħad naqraw ukoll dak il-fatt interessanti illi Alla libbishom bil-ġild ta' annimal. Libbishom bil-ġild. X'implika dan? Illi kien hemm annimal li ġie sagrifikat li kien maqtul biex Alla ħa il-ġild tiegħu u libbishom bih. Simbolika illi huwa Alla illi qiegħed jagħmel xi ħaġa biex jagħti l-ħtija tagħna. U qed jagħmel xi ħaġa. U din tinvolvi l-mewt ta' xi ħadd ieħor biex inti li dnibt titatta. Tinħafer. U f'kapitlu 3 li għadna kemm rajna kien Alla illi ħabbar l-ewwel evanġelju. Msejjaħ proto-evanġelju, l-ewwel evanġelju. Meta fil-konfront tiegħu max-xitan, Alla jgħidu li nqiegħed mibeda bejnek u l-mara. Ħajkun hemm ġlieda, ħajkun hemm gwerra. U bejn nislek u nisilha. U jisħaqlek rasek. U int tisħaqlu arqu. Alla jbassa l-aħwa li ħajkun hemm battalja qalila bejn ix-xitan u nisel il-mara. U li f'din id-battalja Kristu se jindarab. Imma mhux mod mortali. U għax-xitan li ħajjuhu id-daqqa fuq rasu. Id-daqqa mortali. Ir-rebħa ħatkun ta' Kristu. Iva, u Alla li jagħti tama u din it-tama tiġi permezz ta' nisel il-mara, permezz ta' Kristu. U għanek għandna l-ewwel indikazzjoni, l-ewwel ħaġa tal-umanità ta' Kristu, li Kristu l-inkarnazzjoni li l-bent Alla kellu jsir bniedem. Nisel il-mara. Allura wieħed minna. Imma wkoll ta' twelid verġni ta' Kristu. Għax ma qalx ta' nisel ir-raġel kif is-soltu jingħad fl-Iskrittura, imma nisel il-mara li hija stramba ħafna. Għaliex Kristu ma kienx imnissel f'relazzjoni normali bejn raġel u mara. Imma dan li kellu jiġi in-nisel tal-mara, il-Kristu kellu jirbaħ fuq ix-xitan. Kellu irraġġa lura dak kollu li għamel ix-xitan. Kellu jitrionfa fuqu. U l-prova ġiet matul ħajja ta' Kristu, il-ġlieda bejn ix-xitan u Kristu anke mitwelidu prova jaqirdu. Mbagħad fid-deżert meta Kristu kien qed isum, prova jwaqqgħu u joffrilu li jagħtih is-saltniet kollha jekk iqimu. U b'kuntrast ma' dak li jagħmlu Adam u Eva. Eva għadet babas bil-kelma ta' Alla.
U Kristu kull ma qallu lix-xitan hemm miktub għalija daqshekk biżżejjed. Dik hija l-prova kollha. Alla għal ħaġa jieħanu bdieħ. Imma l-ikbar test għal Kristu kien fi ġnien ieħor. Mhux il-ġnien ta' Eden, imma l-ġnien tal-Ġetsemani. Dak kien il-mument kruċjali. Il-għażla ta' Kristu kienet belli jobdi lil Alla jew ma jobdiex bejn ir-rieda tal-Alla u bejn ir-rieda tiegħu. Fil-każ ta' Adam l-aħwa li jobdi lil Alla kien ifisser ferħ u ġid u barka u lena ta' dak il-ġnien, mhux hekk? Fil-każ ta' Kristu l-ubbidjenza tiegħu kienet tfisser mistħija swat, tislib ma' salib, ir-redikolu tan-nies, il-mewt infamja, is-saħta tas-salib. Dik kienet tfisser għalih li jobdi. Ma' kontrast ma' Adam u Eva, Kristu jgħidlu mhux ir-rieda tiegħi imma tiegħek tkun magħmula. Ma tgħidli Alla rrid li l-iben tiegħu ibagħat u jmut. Għax bħalma dak l-annimal fil-ġnien tal-Eden kien maqtul biex jagħti d-dnub ta' Adam u Eva, hekk ukoll kien jeħtieġ li l-Kristu jissagrifika lilu nnifsu biex ipatti għad-dnubiet tal-poplu tiegħu. U fuq il-mistħija tagħna hemm imdendel arwien bejn art u sema. U ħal-mewt li kienet tistħoq lilna miet minn flokna, miet għalina. Għalhekk kien jeħtieġ li fl-ubbidjenza tiegħu twassal sal-mewt tas-salib. Ġenesi 3 kif għadna jintemm bil-bniedem imkeċċi mill-ġnien u bis-sejf tan-nar tal-karubini ħares triq tas-siġra tal-ħajja. Għax il-ġustizzja divina tiċħad il-bniedem midneb mid-dritt għal-ħajja. Imma, u din hija interessanti u sabiħa wisq. Fl-ewwel ktieb il-bniedem hu mkeċċi mill-ġnien u triq tiegħu mbarrata li ma jirsaqx lejn is-siġra tal-ħajja. Però mbagħad fl-aħħar ktieb tal-Bibja, ktieb tar-Revelazzjoni, nerġgħu nisimgħu dwar il-ġnien u nerġgħu nisimgħu dwar is-siġra tal-ħajja u naqraw hekk. Min jeleb senatih il-jett jiekol mis-siġra tal-ħajja li hemm fil-ġnien talla, fil-ġenna talla. Ġenna tfisser ġnien. Imberkin dawk li jaslu ħwejjiġhom sabiex ikollhom il-jett għas-siġra tal-ħajja. U l-mistoqsija tiegħi tiġi weħda. Ħabib, inti għandek il-jett għas-siġra tal-ħajja. Se tkun f'dak il-ġnien sabiħ fl-eternità, il-ġnien ta' Alla. Ħsilthom ħwejjeġek bid-demm tal-ħaruf, qiegħed tafda bis-salvazzjoni tiegħek fidejh. Ir-risposta taf tkun bħalma jibgħat li d-dentist tiegħi lejliet l-appointment. Inti għandek appuntament? Se tiġi wieġeb iva jew le. Mhux forsi u ma nafx kif u x'fatta. Iva jew le. Inti qiegħed tafda s-salvazzjoni tiegħek fi Kristu. Iva jew le. L-aħwa għalina li nemmnu fi Kristu din hija t-tama tagħna. Mhux fina nfusna, imma falla. U mhux permezz ta' dak li nagħmlu aħna, imma permezz ta' dak li jagħmel Kristu. Għax bi Kristu l-għadu tagħna huma mirbuħ.
Bi Kristu dnubietna tneħħew minn fuq spallejna. U l-mistħija tagħna hija mottija bl-ubbidjenza ta' Kristu. Bi Kristu il-ġustizzja hija mwettqa, is-saħħta hija mitmuma, il-mewt hija mirbuħa. Bi Kristu il-grazzja t'Alla tirrenja fil-barka u lejana tal-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu ħajkun imfaħħar l-isem tiegħu. Amen.